B'finanzjament ta' €1,800,000, il-Ministru għat-Trasporti Ian Borg ħabbarat ta' skemi li għandhom lan li jinċentivaw lill-poplu jixtri karozzi li jaħdmu bl-elettriku jew hybrid li jagħmlu ħafna inqas ħsara lill-ambjent. Il-Ministru Borg qal li l-mira tal-Gvern li sal-2020 l-att ta' vetturi li jaħdmu bl-elettriku jiżdied minn 1,000 għal 5,000. F'konferenza tal-aħbarijiet ħdejn charging point tal-vetturi elettriċi f'Taxbiex huwa qal li €1,000,000 ġew allokati għal dawk li skrapjaw il-karozza antika tagħhom biex iġibu waħda tal-kategorija M1, jiġifieri l-inqas li tħammeġ. Dawn se jibbenefikaw bejn €800 u €2,000. Din l-iskema ġiet estiża wara li kienet diġà fis-seħħ matul is-sena li għaddiet u l-permezz tagħha ġew irreġistrati 1,557 vettura ġdida flimkien ma' 128 vettura hybrid. Dr. Borg ħabbar ukoll l-allokazzjoni ta' €500,000 għal dawk li jiskrapjaw il-vettura tagħhom u jixtru waħda elettrika. Qal li dawn se jibbenefikaw bejn €2,500 u €7,000. L-iskema li tul is-sena li għaddiet rat ir-reġistrazzjoni ta' 73 karozza elettrika ġdida din is-sena ġiet estiża biex kumpaniji li jbidlu l-flotta ta' karozzi tagħhom jingħataw sa €200,000. Dr. Borg ħabbar ukoll l-allokazzjoni ta' €200 għal dawk li jbidlu s-sistema ta' fuel tal-karozza tagħhom għal autogas jew LPG. Min din l-istess skema b'allokazzjoni ta' €50,000 ibbenefikaw 250 vettura. Bejjija tal-karozzi li jbijaw karozzi tal-elettriku jew ħarġu l-ħaddiema tagħhom f'dan is-settur se jkunu qed jingħataw sa €20,000. Dan filwaqt li kumpaniji tat-taxis li jkollhom karozzi aċċessibbli għal persuni b'diżabilità se jingħataw massimu ta' €10,000. Fl-aħħar nett, persuni li jixtru xi tip ta' mutur tal-elettriku se jingħataw sa €400. Dwar dawn il-benefiċċji, il-Ministru Ian Borg qal li pajjiżna jinsab lura ferm fejn jitlu karozzi elettriċi u permezz ta' dawn l-inizjattivi mistennija noqorbu lejn il-mira tal-5,000 karozza. Għandna numru ta' karozzi reġistrati biżna l-1000, però mhuwiex biżżejjed, jeħtieġ li jkollna ħafna iżjed. Fil-fatt għandna l-mira ta' 5,000 vettura sa' sena 2020 għadna ħafna lura. U inizjattivi bħal dawn iħeġġu aktar nies jagħmlu dik l-għażla. Huwa spjega li apparti l-fatt li dak li jkun jibbenefika permezz ta' flus fil-but diretti se jkunu qed jitneħħew it-taxxi ta' reġistrazzjoni fuq vetturi elettriċi jew hybrids. Ix-xerrejja se jkunu eżentati wkoll mill-ħlas tal-liċenzja ta' triq għal perjodu ta' 5 snin.